Il-Gvern se jkun qed jiftaħ numru ta' daycare centers fil-Kottonera biex matul il-jum jakkomoda lil dawk l-anzjani li bħalissa huma residenti fid-dar tal-anzjani ta' Bormla. Dawn ir-residenti se jkollhom jiġu rilokati rej residenzi oħrajn tal-għażla tagħhom sabiex isir xogħol mill-qiegħ fid-dar ta' Bormla bilan li jkollhom ambjent dinjetus u bla periklu. Ħabbar dan il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela waqt li kien qed jieħu sehem fi programm ta' diskussjoni fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Li qed nikkommettu ruħna hu li ġewwa l-Kottonera fil-ġranet li ġejjin ħan niżviluppaw daycare centers u aħna ħanieħdu ħsieb it-trasport għal min joħroġ minn din id-dar, min irid imur kuljum ġo day centers ġewwa l-Kottonera ħanamlu dan possibbli. U qal li dwar dan saret diskussjoni mas-sindki tal-lokalitajiet tal-Kottonera lan huwa li dawn l-anzjani xorta waħda jibqgħu iżommu kuntatt mal-ibliet fejn għexu il-maġġoranza ta' ħajjithom. Din l-inizjattiva qed issir b'kollaborazzjoni bejn il-Ministeru u s-Segretarjat Parlamentari għall-Gvern Lokali. Il-Ministru Bela tkellem dwar kif qed isir l-almu kollu mill-Gvern biex ir-residenti jibqgħu fin-nofsinhar tal-pajjiż. Iżda id-deċiżjoni dwar fejn se jmorru qed tkun ibbażata fuq fejn qed jażlu dawn ir-residenti infushom. Dwar id-dar tal-anzjani f'Bormla, il-Ministru Joe Etienne Bela qal li din mhix konformi mal-istandards kif ikkonkludew żewġ rapporti minn esperti. Waqt dan il-programm, il-Ministru Bela qal ukoll li min se jieħu il-kuntratt għal bini mill-ġdid tad-dar ta' Bormla se jkollu ukoll ir-responsabbiltà għal manutenzjoni tal-istess dar. Min jidħol għal dak it-tender jintrabat li dik l-artija tal-Gvern, okay? Imma din id-dar li hemm bħalissa tiġi mwaqqa, demolish. Mela għandek demolish. Kollha kemm hi? Kollha kemm hi. Design, jiddiżinja, jibnija, build, jopera, imma issa ġejja il-crux, jimmaintainja, maintenance. Il-Ministru Joe Etienne Bela ħabbar ukoll li fl-aħħar sena il-Gvern wettaq nofs il-miżuri tal-manifest Malta flimkien li jitratta il-qasam tal-anzjanità attiva. Fost dawn il-wedjiet hemm li jiġu rinnovati id-dar tal-anzjani fosthom dik ta' Bormla.